Fuq l-adba ta' sena skolastika ġdida, il-Gvern jida konsultazzjoni dwar it-talim tal-lingwa Maltija bħala lingwa barranija. Fil-fatt, il-ħamis ġimniedi ktejjeb bi proposti sabiex il-Malti jkun mallem bħala lingwa barranija. U meta l-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartoloġi affaċċjat mill-ġurnalisti b'diversi mistoqsijiet rigward dawn il-proposti u derbiċċa li ma kienx jafx fih il-ktieb mod ililu. Dan fil-waqt li rappreżentanti oħra tal-Ministeru ma kinux jafu jwieġbu mistoqsijiet sempliċi dwar dan il-proġett edukattiv li nieda l-Gvern. Meta tqajmet mistoqsija dwar jekk l-istudenti Maltin se jkunu qed jitgħallmu l-isem Malti bħala lingwa barranija, ħadd ma kien kapaċi jwieġeb. Għalkemm aktar tard din kienet iċċarata mill-Ministru meta tkellem ma' xi ġurnalisti b'mod individwali. Il-President tal-Kumitat ta' ħidma dwar it-talim tal-Malti bħala lingwa barranija, il-Professur Antoinette Camilleri Grima, qalet li d-dokumentu msejjes fuq ir-realtà fl-iskejjel li qiegħda dejjem tinbidel bi studenti barranin li qed jitlu fis-sistema edukattiva fis-snin aktar avvanzati. Fl-aħħar xhur kien hemm diversi edukaturi u professjonisti bħall-awtur Trevor Zara li wessew b'serjetà kbira dwar il-mod kif qed isiru l-affarijiet u l-biża' li nitilfu il-lingwa Maltija. L-eks kap tad-Dipartiment tal-Malti Bernard Mikallef kien qal li pajjiżna se jkun qed imur lura fl-istorja għal żmien il-kwistjoni tal-lingwa jekk mhux se jsir xejn biex din il-problema tiġi indirizzata minnu fih. Anke l-istess Dipartiment tal-Malti kien esprima tħassib.